Għandu biss 14-il sena u huwa l-ewwel Malti li rebaħ premju prestiġjuż f'kompetizzjoni internazzjonali tal-matematika. Nathan Tedesco rebaħ tazzal The Legend of the Tournament Award wara li rebaħ it-Tournament Cup fil-kompetizzjoni individwali għal 3 snin infila. Dan inni bażikament naf li erbaħtu minn sena l-oħra għax tingħata sena wara li terbaħ tazzes infila. Allora bażikament dan li kont naf li ħaniħos li ħanerbħu, ma ovvjament meta erbaħt it-tielet tazza sena l-oħra ħassejtni onorat ħafna li għal Malta kont ħankun l-ewwel persuna li qatt nerbaħ dan it-trofew. Il-kompetizzjoni Mathematics Without Borders ilha ssir 12-il sena u tiġi organizzata mill-Bulgarija. Għall-edizzjoni ta' Mathematics Without Borders ta' din is-sena kien hemm il-fuq minn 800 student minn 14-il pajjiż u Malta ġiet irrappreżentata minn 6 studenti ta' bejn 12 u l-14-il sena. 3 minn dawn rebħu wkoll tazzi għax-xogħol tagħhom matul is-sena kollha. L-istudenti pparteċipaw f'testijiet lokali matul is-sena u l-finali ssir f'Nesebar il-Bulgarija. Miriam Buġejja, uffiċjal edukattiv fi ħdan id-direttorat tal-programmi STEM u VET, spjegat li din hija l-ewwel sena li t-tazza ma ntrebħitx minn student mill-Bulgarija stess. Kburin iktar għal fatt li din il-Legend of the Tournament Award ingħatata l-ewwel darba lil student barra mill-Bulgarija u kellu jkun naturalment student Malti li jasal għal din l-award. Il-problemi li jridu jsolvu l-istudenti fil-kompetizzjoni mhumiex tas-soltu, kif spjegalna Jonathan Mifsud. Mhumiex problems li ssibhom fl-eżamijiet, huma kifet ta' livell iktar għoli illi jeħtieġu iktar critical thinking, iktar thinking outside the box biex inti ssib strateġiji biex inti ssolvihom. Id-direttur tad-direttorat tal-programmi STEM u VET, Melanie Asa Sammut, qalet li l-kompetizzjoni torbot ukoll mal-Istrateġija Nazzjonali tal-Edukazzjoni li tpoġġi lil persuna fiċ-ċentru. Spjegat li permezz ta' dawn l-inizjattivi l-istudent ikun imħeġġeġ jitgħallem u jkompli jistudja s-suġġetti li jħobb. Din hija d-9 darba li Malta pparteċipat u l-istudenti Maltin għal darba oħra irnexxilhom jiksbu midalji kemm fil-kompetizzjonijiet individwali u anke f'dawk tat-timijiet.